Meta tara u tmiss bidejk ir-realtà hija differenti ferm minn meta tikteb dwarha. Kliem il-ġurnalist Mark Micallef li fl-aħħar jiem kien fl-istess dgħajsa tal-immigranti li s-soltu jikteb dwarhom. Suppost kellu jmur il-Libja, iżda żewġ operazzjonijiet ta' salvataġġ ħalloh jaħdem bejn sema u ilma. Alla volja li niktab fuq l-immigrazzjoni għal iktar minn 10 snin, issa l-ewwel darba fil-fatt li kont f'sitwazzjoni ta' salvataġġ. Ġifieri kien hemm ħafna minn dak li ktibt li għen nantiċipa x'ħan ara u x'ħan esperjenza, tifhem, però ċertu affarijiet sakemm ma tgħaddix minnhom ma tkunx taf eżatt x'għandek tistenna. Ir-realtà f'nofs ta' baħar hija differenti ferm minn dak li ħafna minna jaħsbu. Isostni li l-immigranti jagħmlu vjaġġ twil b'qalb imtertqa li ma jaslux. L-aqwa postijiet fuq id-dajsa jingħataw lil min ikun jiflaħ iħallas l-aktar u min le jispiċċa fl-istiva mingħajr ebda ventilazzjoni. Hawnhekk jien kont abbord il-Phoenix tal-Moaz. U il-Phoenix intalbet tagħti assistenza lill-Coast Guard Svediża li kienu qegħdin jassistu f'dajsa li mbagħad minn xi 490 immigrant fuqha sabu 52 katavru fl-istiva tad-dajsa. Waqt li kienet għaddejja din l-operazzjoni ta' salvataġġ tfetx dajsa oħra b'600 persuna. Ma tantx kien hemm nies biżżejjed biex tiġi takkiljata din is-sitwazzjoni. U at that point insomma rrid nagħti daqqatit jiena wkoll insomma. U spiċċajt fuq din it-tieni dajsa jiena. Dak li rabajnejh Mark Micallef iddeċida li jaqsmu ma' ħaddieħor permezz tas-sit Migrant Report fejn tella wkoll ritratti ta' tfal li ma rnexxilhomx jaslu sal-aħħar tal-vjaġġ tagħhom. Iddefenda d-deċiżjoni li jippubblikhom anke jekk il-materjal kien grafiku. Spjega li fil-verità s-sitwazzjoni hija ferm qar minn hekk. Ġurnalistikament id-deċiżjoni li tippubblika katavru mhix faċli u hemm ħafna argumenti għal xiex inti m'għandekx tagħmel da. Prinċiparjament għall-argument ewlieni huwa li inti dejjem għandek tirrispetta d-dinjità tal-individwu inkluż tal-katavru tal-persuna li mietet. Ma nippubblikawhomx il-ħin kollu daw ir-ritratti, però xi kultant inħoss li għandna kriżi ta' rappreżentazzjoni. Inti qed tagħti verżjoni distorta ta' realtà. Il-verżjoni reali hija waħda kera ħafna. U meta nippreżentaw ċertu ritratti u mhux ċertu ritratti oħrajn, fil-verità hemm element ta' eżerċizzju ta' bl-Ingliż ngħidulu sanitization li inti tagħmel ir-realtà isbaħ jew inqas kera mill fil-fatti.